Il-livell tajjeb ta' ixjien tal-poplu Malti Wawċi u rifless fl-ammont kbir ta' persuni, maġġoranza ta' kważi 58% li wieġbu li joħorġu regolarment jieklu fir-ristoranti f'pajjiżna għal mill-inqas darba fil-ġimgħa u anki aktar. Dan anki jekk fl-istess ħin iqisu l-prezzijiet ikunu jistgħu jkunu għoljin ukoll. Dan joħroġ minn sħarriġ estensiv li sar mill-professur Vince Marmara dwar l-industrija tal-catering f'Malta għall-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Catering (LACE) u ppreżentat l-erba' filgħodu. L-isħarriġ li sar fuq kampjun ta' 500 persuna fosthom mit-turist jipprovdi stampa ċara u dettaljata dwar il-perċezzjoni tal-pubbliku dwar is-settur tal-ikel u x-xorb f'pajjiżna. Il-President tal-LACE Michel Muscat laqet ir-riżultati mill-aktar pożittivi li riżultaw mill-istħarriġ xjentifiku. L-ewwel survey li qatt għamilna mal-pubbliku, mal-klient, mad-diner. Ħarġu ħafna riżultati interessanti. Bħala riżultati dehru li pereżempju bħal 25% tal-poplu Malti joħroġ ikol once a week. Ir-riżultati fil-fatt juru li s-settur qed igawdi minn domanda qawwija. Fil-fatt kien hawn ħareġ kif 40% tal-Maltin intervistati qalu li mill-inqas darba fil-ġimgħa joħorġu jieklu barra, f'waqt li aktar minn 17% jagħmlu dan darba kull ġimagħtejn. 23 oħrajn qalu jmorru f'xi restorant darba fix-xahar. Dawn ir-riżultati għolin jirriżultaw anki jekk 58% tal-popolazzjoni Maltija tħossi prezzijiet tar-ristoranti huma għolin, waqt li 55% tat-turisti qisu l-prezzijiet offruti mir-ristoranti lokali bħala raġonevoli. Min-naħa l-oħra fost it-turisti li jżuruna instab li jiżjed minn 78% jieklu fir-ristoranti bejn darba u 3 darbit kuljum. Fil-maġġoranza assoluta tal-każi kemm il-Maltin kif ukoll it-turisti semmew li jagħmlu dan għal skop ta' divertiment. Il-professur Vince Marmara qal lil One News il-popolazzjoni tagħna esperjenzat tibdil pożittiv f'din l-industrija fl-aħħar 10 snin. Meta nistaqsejhom ukoll fil-rigward tal-kwalità tar-restaurants Malta fost il-poplu Malti, saqsejhom kif taħseb li huma il-restaurants Malta llum meta mqabbel ma' 10 snin ilu. Kenna madwar 50% tal-poplu qal li r-restaurants illum il-kwalità huma aħjar, kenna madwar 24% qalu li baqgħu l-istess kwalità u ftit aktar minn 25% qalu li l-kwalità marret allar.